Il-kant tal-Alleluja. Il-kant tal-Alleluja isir kif jintemm it-tieni qari. Il-kelma Alleluja ġejja minn żewġ kelmiet lud. Allel li tfisser tifħir u Jahwe li tfisser Alla. Mela tifħir lil Alla. Waqt li nkantaw din l-akklamazzjoni inkunu qisna il-poplu ludi li ftit qabel il-passjoni ta' merħba kbira lil Ġesu fid-daħla tiegħu f'Ġerusalemm. Bil-kant tal-Alleluja aħna wkoll nilqu bimħabba u ħeġġa lil Kristu li permezz tas-saċerdot se jsemmalna l-kelma tiegħu. Is-saċerdot min-naħa tiegħu kif jasal quddiem l-artal u qabel jitla' fuq l-ambone jagħmel talba ċkejkna biex jipprepara ruħu għal dan il-mument importanti. Brasu baxxuta, sinjal ta' umiltà, jgħid f'qalbu: naddaf li qalbi u fommi, Alla li tista' kollox biex inxandar sewwa l-Evanġelju imqaddes tiegħek.